Il-Tribunal ta' Reviżjoni tal-Ippjanar ċaħat l-appell kontra l-proġett massiċ u ferm kontroversjali ta' Central Link f'Ħattart. Dan il-proġett li għalih opponew eluf ta' nies u li se jiswa 55 miljun euro assigura l-permess mill-Awtorità tal-Ippjanar f'Lulju li għadda minkejja l-oġġezzjonijiet ta' diversi esperti, residenti u bdiewa fejn se tkun qed tittieħed 49,000 metru kwadru ta' art agrikola u se jitqaċtu 549 siġra. Reazzjoni għal din id-deċiżjoni stramba ta' tribunal, l-avukat Claire Bonello li tkellmet f'isem l-eluf li oġġezzjonaw qalet li l-ġlida tagħhom mhux se tkun qed tieqa' hawn u se tmur quddiem il-qorti tal-appell. Dan sabiex jittieħdu miżuri legali biex jiġi assigurat li l-proġett ta' Central Link ma jibdix qabel ma jiġu deċiżi l-każijiet tal-qorti. Jidher li dawk li bdew joġġezzjonaw kienu qed jikkunsidraw ukoll li jippreżentaw kawża kostituzzjonali fejn jitolbu ksur ta' dritt ta' smigħ ġust u li ma tħallewx jitkellmu ma' Infrastructure Malta li hija l-applikant u li taqa' taħt il-Ministeru ta' Ian Borg. Ministeru li fl-aħħar xhur kompla jiġi akkużat bil-qerda tal-ambjent ta' madwarna b'ħafna infrastruttura bla pjan. Mhux tal-jekk tal-gvern bħal donnu s-Sovjetta bl-argumenti tal-aqdiet ambjentali meta dawn insistew li dan il-proġett se jkollu impatt negattiv fuq is-saħħa ta' uliedna. Hemm ukoll dubji dwar kemm il-gvern ta' Joseph Muscat mexa bloti tal-offerti qabel il-proġett kien approvat.